Tnediet il-kampanja annwali ta' 16 il-jum biex tul dawn il-jiem f'pajjiżna titqajjem aktar kuxjenza dwar il-pjaga soċjali tal-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Bl-isem ta' Beat the Silence jew Elep is-silenzju, f'dawn il-jiem se jkompli jitwassal messaġġ biex il-vittmi tal-vjolenza domestika ma jibqgħux konfinati bejn il-ħitan ta' djarhom isofru waqt li jkompli jingħata għarfien marbut mas-suġġett. Din il-kampanja tnediet minn Mart il-Prim Ministru Lidja Bela flimkien mas segretarju parlamentari għal riformi u l-ugwaljanza Rebecca Buttigieg u l-Kummissarju għal vjolenza domestika Samantha Paġ Gazan waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Università l-Qadima fil-Belt Valletta. Dr. Bela saħqet dwar l-edukazzjoni brabta mal-vjolenza domestika u l-għajnuna lill-vittmi. Kemm huwa importanti illi nelbu s-silenzju, illi niġġieldu s-silenzju, kemm huwa importanti li nagħmlu l-kuraġġ lil ħaddieħor biex f'każ li huwa vittma ta' vjolenza domestika jersa' il qudiem u jitkellem biex din il-problema soċjali ma nħallewix taħt it-tapit, anzi nindirizzawha b'mod konkret kif qiegħed jagħmel il-Gvern bħalissa b'numru ta' miżuri fosthom dik il-liġi illi tagħti il-fakultà il-persuna li tkun taf jekk issieħeb jew is-sieħba tagħha kienitx involuta fi vjolenza domestika. Hawnhekk issemma kif il-ħidma tal-Gvern fil-ġlieda tiegħu kontra l-vjolenza domestika bit-tisħiħ ta' riżorsi qed iwassal biex aktar nies ma jibqgħux fiskiet iżda jirrappurtaw. Fil-fatt is-sena l-oħra mal-awtoritajiet kien hemm mal-513 il-rapport filwaqt li sa nofs din is-sena kien hemm 800 rapport. Rebecca Buttigieg semmiet kif il-Gvern anke fuq rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta mill-imħallef Emeritu Jeffrey Valencia u l-issoktat wara l-qtil ta' Bernice Kassar saħaħ aktar il-ġlieda tiegħu kontra l-vjolenza domestika. Ħabret ukoll kif fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jkun qed iniedi strateġija u pjan ta' azzjoni mifrux fuq 5 snin brabta mal-vjolenza domestika. Il-Gvern matul dawn l-aħħar xhur intensifika l-ħidma tiegħu anke li xwetta aktar minn 70% tar-rapport Valencia fejn rajna t-tisħiħ tal-istrutturi u ħidma konġunta bejn il-Ministeri differenti li spalla ma spalla qed ikunu front wieħed sabiex niġġieldu din il-pjaga. Ta' min ifakkar ukoll kif brabta ma' dan is-suġġett Gvern Laburista ressaq il-liġi tal-femiċidju ġie appuntat maġistrat ieħor biex il-Prim Imħallef ikun jista' jassenjah ħalli jisma' każi brabta mal-vjolenza domestika filwaqt li l-assistenza mill-Aġenzija tal-Għajnuna Legali qed tiġi offruta 24 siegħa kuljum. Sa dan it-tant anke kif tħabbar fil-jiem li għaddew permezz tal-baġit tas-sena d-dieħla se tiġi introdotta miżura li se tara apparat elettroniku ġdid forma ta' panic button biex vittmi ta' vjolenza domestika jkunu jistgħu jaqbdu mill-ewwel man-numru 112 f'każi ta' emerġenza. Minnaħa tagħha l-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika tkellmet dwar l-attivitajiet vari li se jittelgħu fil-jiem li ġejjin brabta mal-kampanja Beat the Silence. Diversi attivitajiet għandna preparata kampanja mal-isportivi biex anke nilħu s-segwaċi tal-sports. Għandna diskussjonijiet ma' anka rappreżentanti tal-persuni komunitajiet li ġejjin minn kulturi differenti u allura ħankun qegħdin inniedu din id-diskussjoni inklusiva biex anke aħna qegħdin nirrealizzaw u napprezzaw il-bżonn illi nindirizzaw dawn id-differenzi imma parti minn hekk ukoll qegħdin inniedu llum posters illi ħajkun qegħdin jitqasmu f'diversi postijiet pubbliċi. Samantha Paġ Gazan qalet ukoll kif din il-kampanja hija mirata mhux biss għal vittmi tal-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika, iżda trid tilħaq ukoll individwi oħrajn bħal qraba ħbieb u kollegi biex huma wkoll jagħmlu l-kuraġġ u jitkellmu fejn għandhom jitkellmu biex iwaqfu l-vjolenza u bekk ikunu ta' għajnuna u ta' sosten għall-vittmi.